Sena wara oħra, iċ-ċifri tal-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika juru illi s-safar tal-Maltin qiegħed jiżdied bl-eluf u mhux biss f'pajjiżi Ewropej. Fl-ewwel 6 xhur tas-sena kienu aktar minn 300,000 ruħi li ħallew pajjiżna għal xibtala, bil-maġġoranza tagħhom jażlu lill-Italja u lir-Renju Unit. Madana kollu aktar minn 39,000 ruħ għażlu destinazzjoni barra l-kontinent u sifru f'pajjiżi bħat-Turkija li saru jiġbdu lejhom mhux biss żgħażagħ avventurużi iżda nies ta' kull età. Crew ta' One News żar l-Ajruport Internazzjonali ta' Malta u tkellem ma' Maltini li kienu għadhom kif waslu lura pajjiżna mill-btala tagħhom. Fost oħrajn inserta bosta li kienu għadhom kif waslu Malta minn Istanbul fit-Turkija. Pajjiż li għandu storja sinjura b'kultura differenti iżda joffri bosta postijiet ta' rikreazzjoni u avventuri. Mit-Turkija, l-ewwel darba li mort out of Europe, għax sabiħ ħafna, ma dispjaċinix. Just decided to go on holiday, family holiday. Kont naqra xettiku għax taf inti mhux pajjiż li normalment iżżuru u ma ddiżappuntatniex. Mistoqsija jekk kienu xi mħajra jerġgħu iżuru dan il-pajjiż, ir-reazzjonijiet kienu varji. Kieku kellek terġa' tmur? Iva. Yes, I'd go again. It was really good. We had a good time. Le. Għal-raġuni li tmur post ieħor, ma mhux għax kelli xi diżappunti. Immur imma naturalment post differenti. Waqt li konna l-ajruport iltqajna wkoll ma' koppja Maltija illi 65 sena ilu emigrat lejn l-Awstralja u għażlu li jerġgħu lura pajjiżna biex igawdu s-sajf Malti għall-btala tagħhom. Aħna minn Melbourne. We've been 65 years there. For a holiday and see the rallies. L-Australja l-kisħan. Ġejna daqsxejn sħana u x-xemx. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.